Il-każ dwar loti tal-commissions fix-xiri taż-żejt mill-Lena Malta huwa mistenni li jieħu żvolta ġdida fil-jiem li ġejjin kif kollox qed jindika li hemm min huwa lest jiżvela dettalji ġodda. The Sunday Times, it-Torċa u Malta Today rapportaw kif George Farrugia, l-aġent Malti tal-kumpanija Trafigura li għadha tbieħ iż-żejt lill-Lena Malta se jkun qed jitlob maħfra presidenzjali biex jgħid dak li jaf dwar dan il-każ. Din it-talba mistennija ssir lill-Ministru tal-Ġustizzja Chris Said li min-naħa tiegħu ikun irid iressa r-rakkomandazzjoni tiegħu quddiem il-Kabinett qabel eventwalment il-każ jitressaq quddiem il-President tar-Repubblika. The Sunday Times u t-Torċa staqsew lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru u lill-Pulizija jekk għandhomx ħiel dwar din it-talba iżda baqgħu mingħajr konferma uffiċjali. Min-naħa tagħha l-Malta Today qed tgħid li l-Pulizija mhumiex jaqblu li tingħata din il-maħfra għaliex qed tisħaq li għandha biżżejjed provi biex tmexxi l quddiem il-każ tagħha. Qed jintqal jista' jkun hemm kuntatt bejn il-Pulizija u l-Gvern fuq dan il-punt. Huwa mifhum li l-aġent Malti tat-Trafigura li qed ikun rappreżentat mill-avukat Franco De Bono wara l-intenzjonijiet tiegħu li jitlob maħfra presidenzjali meta bejn il-ħamis u l-ġimgħa kien qed jiġi interrogat mill-Pulizija. Din l-istorja dwar il-commissions ħarġet fil-beraħ ġimagħtejn ilu wara li l-Gazzetta Malta Today żvelat dokumenti li juru kif Frank Sammut, membru fuq il-Kumitat tal-Lena Malta, imwaqqaf minn Austin Gatt biex jixtri ż-żejt, kien jirċievi commissions ta' eluf ta' euro mingħand il-kumpanija Trafigura li tbieħ iż-żejt lill-istess Lena Malta. The Sunday Times qalet li l-Pulizija qed tinvestiga wkoll ir-rabta bejn il-kumpanija sussidjarja tal-Lena Malta, il-Mediterranean Offshore Bunkering Company Limited, l-MOBC, u l-kumpanija privata Island Bunkering Oil Limited li aktar tard bdiet tagħmel ħafna mix-xogħol li qabel kienet tagħmel l-MOBC. Għal snin sħaħ Frank Sammut kien involut fit-tmexxija tal-MOBC. Meta Sammut ma baqax involut fl-MOBC, sar konsulent tal-kumpanija privata Island Bunkering Oil Limited. Jirriżulta wkoll li l-ex chairman tal-Lena Malta Tancred Tabone kien shareholder ewlieni f'din il-kumpanija. Tabone kien interrogat mill-Pulizija dwar il-każ tal-loti tal-commissions. Brabta ma' dan il-każ kien imsejjaħ fid-depo tal-Pulizija anki l-Ministru Austin Gatt li wara aktar minn siegħa iwieġeb il-mistoqsijiet tal-Pulizija qal li ma kienx lest jitkellem fil-pubbliku biex skontu ma jfixkilx l-investigazzjonijiet.